L-għodwa tajba lil kulħadd u lajt it-tajjeb. Illum il-5 ta' April il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-ikbar festa tagħna l-insara, il-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Nilqgħu dan il-jum bil-ferħ għaliex Ġesu Kristu qam rebbieħ fuq il-ħażen u fuq il-mewt. Nilqakom għal dan il-pontifikal f'ħattilejt immexxi mill-Arċisqof Charles Cicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta. Jikkonċelebra il-Kapitlu Metropolitan.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti eżis, bil-misteru tal-għajt, aħna nfinna ma' Kristu fil-mamudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Alla li jista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu li nissilna mill-ġdid bl-ilma u l-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubietna iħarisna bil-grazzja tiegħu Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla illum bibnek il-wahdini il-mewġiet meluba u inftaħtinna l-bib tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna u niċċelebraw il-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet. Niġġeddu bl-ispirtu qaddis tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li u Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Mamudija. Tafu kif Alla kkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa, u kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan. Għax Alla kien miegħu. U aħna xhud ta' dak kollu li hu għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-ewda tas-salib. Imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd, imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel, lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u niġdu li dan u dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jiġdu għalih u jgħidu lil kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Verbum Domini. دانوا اليوم لعمل المولى هنفرحون تنوا فيه هللويا. فخر للمنى يعيش طيب عشان ديم اتباعهم هيعيدوا لتسرائيل على ديم اتباعهم. اللبنية المنى فوق مرفوع اللبنية المنى عملت ويجتهيلا مموج إمان بعناش ونحبر لميل المنى. الجبلة واربو البنية صارت الجبلة الشوكة مسخت المولى سهدان
ħaġa tal-aġeb fajnejna. A reading from the letter of St. Paul the Apostle to the Colossians. Brothers and sisters, if then you were raised with Christ, seek what is above, where Christ is seated at the right hand of God. Think of what is above, not of what is on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ your life appears, then you too will appear with him in glory.
معكم. Agim il-Evangelius con San Juan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa, filgħodu kmieni, kif kien għadu id-dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-bilata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: qalgħu lil mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmun Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm. U l-maktul li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Mbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar, daħal hu wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Verbum Domini. Scimus Christum surrexisse a mortuis, vere, tu nobis victor rex miserere. Aħna nafu li Kristu għam il-mewt, verament. Inti, o Sultan Rebbieħ, ħenna lina. Dini għat-talba li kantajna qabel il-Vanġelu fis-sekwenza tal-għajt illum. Poezija straordinarjament sabiħa u antika, mużika tas-sew anġelika, li tiġbor fija l-fidi li qegħdin niċċelebraw illum. Miet u fit-tielet jum għam mill-imwiet. Qegħdin niċċelebraw din il-fidi, il-pedament tal-ħajja tagħna, tal-għażliet tagħna, it-tama ta' min imut fil-mulej, it-tama tad-destin ta' kull wieħed u waħda minna. Scimus Christum surrexiste a mortuis, vere. Tu nobis victor rex miserere. We know that Christ rose truly from the dead. And you, O victorious King, have mercy on us. Today, as we repeat this sacred, ancient, poetic text of the sequence at Easter, we renew our faith in the risen Lord. We know
through faith that he is truly risen, that he reigns as King of love and mercy, and we turn to him asking forgiveness and the gift of peace. The world is engaged in hubris, in pride, in arrogance, in violence, in war. But his Easter greeting remains important and always timely. Peace be with you. Peace in our hearts, peace among ourselves, peace in the world. This is the prayer that we heartfully engage with on this blessed Easter morning. We know that he rose from the dead, truly rose from the dead, and we turn to him, the victorious King, the King who won over evil, sin, and death. And we ask for mercy. We ask for peace. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Kuti jeżis id-dawl tal-għajt jimla l-ħolqien kollu għax nemnu fir-rebħa ta' Kristu jew inresqu quddiem il-missier il-ħtiġijiet tal-Knisja u tad-dinja. Nitolbu għall-Knisja imqazza ta' Alla biex il-missier ta' Ġesu Kristu mqajjem il-mewt u ħaj għal dejjem. Iżomma sħiħ fl-istqarrija tal-fidi vera u jsaħħaħha quddiem it-tentazzjonijiet u kull tiġrib. Dominum de precamur. Nitolbu għall-Papa biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu għallim tal-imħabba u wettqu fil-missjoni tiegħu u jdawlu biex iwasslinna r-rieda ta' Alla għalina. Dominum de precamur. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu, Sultan Umli u Mansbet, jgħinhom jaħdmu dejjem għal ġid veru ta' ċittadini u jeħlishom minn kull għerq, abbuż tas-seta u egoizmu. Dominum de precamur.
nitolbu għal-morda u l-moribondi biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu rebbieħ fuq il-ħażen u l-mewt, ifarraġhom fid-dbatija tagħhom u jimlihom bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Dominum da proclamor. Nitolbu għal-foqra u l-batuti biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu għani fl-imħabba jagħtihom kull ma jeħtieġu u jwassal il-karba tagħhom lil ħuthom. Dominum da proclamor. Nitolbu għall-imam din biex il-missier ta' Sidna Ġesu Kristu iben ubidjenti wassalhom għall-lena blaqjies tal-aqda sħiħa miegħu u jibdilhom biex jaħdmu dejjem għall-imħabba u s-slim. Dominum da proclamor. Missier li fil-qawmien minn bejn l-imwiet ta' ibnek Ġesu, għamiltna u lidek. Isma' din it-talba tagħna biex ngħixu dejjem bħala wlied tal-qawmien mill-imwiet bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Palmna mimlija bil-ferħ tal-għajt, se nofru lek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwielet mill-ġdid u tieħu l-għajxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tassew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandru f'dan il-jum li fiġi sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħadnu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qalmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinsġu lek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa l-jum, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, l-Isqof Joseph li qed jgħinni l-Isqof Anton u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu il-fidwa ta' ruħhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw huma u jresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba
waqt li niċċelebraw il-jum qaddis tal-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, ta' żewġa San Giuseppe u tal-Apostli u l-Martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprian, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan, u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom ejna f'kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Amen. Il-qa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek fisem dawk li jogħġbok nissel mill-ġdid, mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubithom kollha. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa għaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. Huwa l-lejl qabel ma bata ħal ħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Radlek il-ħajr, birek, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess Ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tatluh glorjus tiegħu fis-sema. Nofru l-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek qabel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Biċċo kontana nitolbuk, Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqarnu bil-ġisem imqaddes ta' Ibnek, nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema. Ftakar ukoll mulej fil-għaddejja tiegħek li telu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda ta' sliem. Ena li jom mulej
u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilena id-dawl u slim bi Kristu sidna. Amen. L-inna u kol midimbin għaddejja tijek, li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tijek, għatina sem fil-xirka tal-qaddisin apostli u martri tijek, Giovanni, Stefanu, Mattija, Barnaba, Ignazio, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek. Bi Kristu sidna bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritim kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla
danu li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu bil-grazzja u t-tiba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inti ġedditta bil-misteru tal-għajt u wassala fid-dal tal-qawmin għal-ħajja bi Kristu Sidna. Infakkarkom li l-lum f'nofsinhar il-dusija tiegħu il-Papa jagħti l-barka apostolika Urbi et Orbi. I would like to remind you that today at noon the Holy Father, Pope Leo XIV, will impart the blessing Urbi et Orbi. And with that we receive also the plenary indulgence, the remission of all our effects of sin. I would like to wish every one of you a blessed and happy Easter. Lejt it-tajjeb lil kulħadd. Il-mulej magħkom. Lilkom li nġbartu għal-festa solenni tal-għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu, eħenna likom u jeħliskom mit-tiġrib ta' dnub. U li ġeddidkom għal-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdin mill-imwiet u wettaqkom fit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Intom li fakkartu l-passjoni tal-mulej u issa qegħdin tifirħu bil-festa tal-għajt, taslu wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Item issa est, alleluia, alleluia. Regina Celi. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum f'ħatti lejt mill-konkatedral ta' San Ġwan ġewwa l-Belt Valletta. Nitolbu flimkien. Mulej, inti tassew qomt mill-mewt. Kompli saħħaħ it-twemmin tagħna fik. Qomt mill-mewt sabiex tibqa' magħna għal dejjem, speċjalment fl-Ewkaristija mqazza. Nirringrazzjawkom mulej ta' dan kollu li jogħġbok tagħmel magħna. Alleluja. Mill-ġdid nawgura għid qaddis lilkom u l-familji kollha tagħkom. Insellmilkom.